Inkontru, l-almanak kulturali introduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Matul din il-ġimgħa, id-devozzjoni reliġjuża Maltija tispikka waqt iċ-ċelebrazzjonijiet tal-ġimgħa mqazza, imtellajn f'diversi parroċċi madwar il-Gżejjer Maltin. Waqt an Artistic Easter ġewwa l-Esplora, permezz tax-xjenza u l-kreattività dawk li attendu jistgħu jesploraw il-ħafna elementi sbieħ u sensorjali mistura fid-dinja ta' madwarna. Il-film lokali Zejtun se jkun qed jidher għall-ewwel darba fl-Embassy Cinemas b'rakkont dwar l-inkontru ħelu bejn Mar u Nenu u Lana li jaqadhom. L-ewwel edizzjoni tal-konferenza annwali dwar il-ktieb se tkun qed titella fil-bidu ta' Mejju, b'diskussjonijiet varji dwar il-qagħda tal-ekonomija u l-kotba lokali.